Il-Caritas Malta neddiet studju bl-isem A Minimum Budget for a Decent Living. F'dan l-istudju l-Caritas ħarset dwar il-bżonijiet bażiċi tal-familji fosthom ikel, ħwejjeġ, saħħa, edukazzjoni, trasport u flus sabiex il-familja jkollha saqaf fuq rasa. Karm Farrugia li kienet jitkellem mill-qasam ekonomiku saħaq li l-paga minima għandha tola bi kważi 14% ħalli l-familji jkollhom aktar flus fil-but biex jonfqu u bekk idawru l-ekonomija. Mux tal-li possibli tal-li għandu jisir għal-ġid tal-ekonomija. Hemm bżonn li jmorru flus iżjed fil-but ta' dawk in-nies li jonfqu u li l-infeq tagħhom 85% to 90% minnhom jibqgħu Malta. Jisħaq li min ħaddem għandu jħares ukoll lejn il-produttività u l-effiċjenza. Malta hemm bżonn kulħadd, speċjalment fis-settur pubbliku imma wkoll fis-settur privat. Fis-settur privat dawk in-nies li jiddependu fuq low minimum wage. Daw hemm bżonn iduru dawra madwarhom u jimprovjaw jitejbu daqsxejn il-produttività tagħhom. Għalhekk huwa importanti li l-minimum wage tola. Karm Farrugia jispjega kif minkejja li jipproponu li għandha tola l-paga minima huma mhux neċessarjament jipproponu li għandhom jiżdiedu s-salarji. Fid-dawl ta' dan u appella lil unions biex ikunu kawti meta jitolbu żidiet fis-salarji.